kull proċess għal maħfra jimxi skont ma jitlob il-proċess relattiv, jiġifieri nieħu l-pariri mingħand il-Kummissarju tal-Pulizija, nieħu parir mingħand l-Avukat Ġenerali, jiena ma nagħmilx kif għamel ħadd ieħor illi mmur niltaqa' ma' kriminali fis-satra tal-lejl u l-opinjoni tiegħi il-ġudizzju tiegħi niffurmah skont ma jgħiduli l-kriminali, nimxi skont ma jitolbu r-regoli tas-saltna ta' dritt, nimxi skont ma titlobni l-Kostituzzjoni u naturalment il-tlet maħfriet li hemm pendenti jiġu proċessati b'dan il-mod. Insemmi wkoll dwar il-kwistjonijiet tal-maħfra illi hija deċiżjoni ta' responsabbilta kbira li taqa' fuq kull kabinet tal-Ministri u fuq il-Prim Ministru. Kien verament ċip u immatur il-kap tal-Oppożizzjoni il-ħadd li għadda li wiegħed maħfra lill-allegat mandant dwar il-qtil ta' Defni Caruana Galizja. Xi ħaġa li laqqas sajt nifhimha meta saħansitra lanqas hemm talba għal maħfra pendenti minn dan l-allegat mandant. Illum l-Onorevoli Jason Azzopardi titkellem fil-Parlament għal darb'oħra reġa' naqas milli jsemmi għal liema Ministru sedenti qed jagħmel riferenza. Jien nerġa' nagħmillu l-appell tiegħi sabiex jieqaf joħloq konfużjoni fin-nies, jieqaf ibeżza lin-nies ħanuża l-kliem tiegħek u jkun onest mal-verità u jekk jaf b'xi Ministru sedenti li qed jagħmel referenza għalih isemmi għal min qed jirreferi. Jien se nibqa' naħdem, se nibqa' nagħmel l-almu tiegħi bis-saħħa biex nara li l-ġustizzja ssir f'dan il-pajjiż biex issir il-verità fuq kollox jien kburi illi kont il-Prim Ministru li waqaft lil kriminalità organizzata f'pajjiżna, lil dawk kollha li qabel l-2013 kienu untouchables, lil dawk kollha li fl-2010 setaw kienu konnessi mar-reat illi saqsin il-kollega tiegħek aktar qabel. Jien kburi li kont il-Prim Ministru li għad li f'dan il-pajjiż ħadd huwa untouchable u kulħadd kull min naqas f'dan il-pajjiż u minnu bla ma nħares lejn wuċuħ irrid iwieġeb u jitressaq quddiem il-ġustizzja.